L-Arkivju Notarili se jieħu l-ħajja. Dan permezz ta' investiment ta' 450,000 euro is-siġillat bi ftehim bejn l-Uffiċċju tan-Nutar Ewlieni tal-Gvern u l-Università ta' Malta. Il-konsulent storiku fl-Arkivju Notarili, Dr. Joan Bela, spjegat li l-proġetti proposti għat 3 snin li ġejjin huma bosta. Fosthom il-ħolqien tar-realtà virtwali storikament korretta b'dettalji ġejjin mid-dokumenti f'dan l-arkivju. B'hekk dokumenti miktuba b'lingwa kultant diffiċli biex tifhimha ikunu ippreżentati b'mod faċli. Dawn huma teżori imprezzabbli u jekk ma nieħdux ħsiebhom aħna u nassiguraw illi jkunu hemm mal-posterità, bażikament ħankunu tlifna parti kbira mill-identità tagħna. L-ewwel proġett f'dan is-sens jitratta l-moda f'Malta fil-perjodu Ingliż. Suġġett li f'dan il-perjodu l-arkivju hu mimli b'informazzjoni dwaru. Permezz tar-realtà virtwali, id-dettalji fuq il-karti se jieħdu ħajja iktar reali. Ħalli dak li jkun iktar jifhem soċjetajiet ta' qabel u dak kollu li kien jagħmel il-kuntest ta' soċjetà anka taħt il-ħakma Ingliża. U f'dan il-każ il-moda kif effettwat lill-poplu Malti. U għalkemm dan il-proġett se jimpenjahom għas snin li ġejjin, ġa hemm idejat għal x'jista' jsir wara. Kieku rridu nwettqu proġett pereżempju ta' kif bdiet tinbena l-Belt Valletta u nagħmlu ħda proġett tal-virtual reality, aħna fl-arkivji għandna il-plots kollha li nataw fil-Belt Valletta bażikament mill-bidu tagħha. Tista' inti tibda tibnija u tkun taf min kien joqgħod hemm u min kien il-ġar ta' min. Lilhinn mir-realtà virtwali, il-proġetti tal-Arkivju Notarili li se jibdew minnu fih se jinkludu wkoll il-ħolqien ta' Notarili li se joffri aċċess għall-informazzjoni għall-riċerka u ferm iżjed. Allura ħajkun hemm assoċjazzjonijiet bħal jekk inkitbux xi papers akademiċi fuq is-suġġett, hemm xi forsi paintings li rigwardaw is-suġġett jew affarijiet oħra, ġifieri ħadd tifrex iktar ir-riċerka ta' dak li jkun. Barra minn hekk se jkun hemm simulazzjoni kompjuterizzata ta' kif dawn id-dokumenti jistgħu jkunu preservati aħjar. Dawn il-proġetti, flimkien ma' oħrajn, se jinvolvu għadd ta' studenti fl-istudji tagħhom għad-dottorat. Proġett li se jfisser l-impjeg ta' numru ta' uffiċjali tar-riċerka. Il-konsulent storiku fl-Arkivju Notarili sostniet li din ħolma li qed issir realtà, fejn l-arkivju mhux biss jiġi preservat imma ippreżentat b'mod aċċessibbli lill-pubbliku. Qed inħarsu lejn il-kontenut, il-preservazzjoni, l-aċċessibilità tad-dokumenti u kif aħna dawn inwasluhom lin-nies u lin-nies anke forsi illi sal-lum għadhom mhux daqshekk mitħla ta' kemm huma teżori dawn l-arkivji.